Tul dawn l-aħħar 15-il sena l-industrija tal-futbol kibret b'mod fenomenali u dan mhux biss fl-Ewropa. Id-dinja tal-futbol qed tattira diversi investituri kbar fosthom dawk miċ-Ċina fejn il-flejjes li qed jintefqu fuq il-logħba tal-ballun huma fenomenali. Il-pajjiż taċ-Ċina li huwa aktar renomat tal-manifattura tiegħu u għal prezzijiet irħas ħafna fis-suq ta' diversi oġġetti milli għat-talent fil-futbol qed jirnexxielu jattira wħud mill-aktar plejers famużi u ta' talent fid-dinja. Xi ħaġa li qed iġġib kritika minn diversi opinjonisti tal-logħba għaliex qed jikkritikaw li dawn it-trasferimenti qed isiru għax il-plejers jagħmew bil-pakkett finanzjarju mogħti lilhom. Fuq net tal-lista bl-aktar pakkett finanzjarju attrajenti insibu l-ex-Steel ta' Juventus u Manchester City Carlos Tevez b'aktar minn 730 miljun li jfisser aktar minn 700,000 euro f'ġimgħa, rata ta' ftit aktar minn 4,000 euro fis-sija. Minkejja li kien akkużat li ħalla l-klabb ta' Boca Juniors, il-klabb ta' Raħal Twelidu, minħabba l-flus offruti lilu huwa qal li mhux vera. Min jaf? Warajh bħala l-aktar plejer imħallas hemm l-ex midfielder ta' Chelsea, Oscar, b'aktar minn 24 miljun euro fis-sena. Warajh hemm Hulk, l-ex plejer ta' Zenit St. Petersburg. L-aktar plejer Taljan imħallas fil-futbol ukoll qed jilgħab fil-lig Ċiniż. Il-plejer Pelle li kien qed jilgħab fil-Premiership Ingliż fl-aħħar ftit xhur qed jilgħab ma' Shandong Luneng, minkejja li l-aktar imħallas xorta jqumu d-dubji jekk hux l-aħjar plejer Taljan attwali. Plejer li riduh Liverpool huwa Alex Teixeira li waqt intervista televiżiva ma dejaq xejn jgħid li jrid jilgħab ma' Liverpool waqt li kien għadu jilgħab ma' Shakhtar Donetsk. Biss minkejja t-tentattivi ta' Liverpool fl-aħħar minuta iddeċida li jħares lejn il-pakkett finanzjarju attrajenti ta' Jiangsu Suning. Żgur li dak huwa li jattiraħ u mhux l-istorja tal-klabb meta mqabbel ma' dak ta' Liverpool. Dawn mhumiex l-unika plejers li ddeċidew li jmorru juru it-talent tagħhom fl-Asja. Biss il-mistoqsijiet jibqgħu tnejn. Il-plejers saru jħarsu lejn il-pakkett finanzjarju biss u l-futbol Ċiniż jista' fis-snin li ġejjin jilaħħaq mal-legacy tal-futbol Ingliż b'dawn l-investimenti.